16 sena ilu il-kantant Tristan B. sparixxa mix-xena mużikali. Għatta 13 sena il-ħabs. Illum 3 snin wara li ħareġ Tristan B. jew aħjar Manuel Balzan ħajkun qed jaqsam l-istorja tiegħu waqt stejje rumani. Manuel, qed nerġgħu naraw dan l-aħħar wara ħafna snin m'għandek kif ngħidejt. Video musicali ġdid. Sinjuja. Pero hemm raġuni għalfejn kont nieqes mix-xena, mhix xi sigrit. Manuel Balzan Tristan B. Eżatt. Kien il-ħabs. Tajt 13-il sena. U 4 xhur. 13-il sena u 4 xhur. Ovvjament kull min qed jarana ħajt m'għandix ġibniħ, ġibni kaw illu speċi. Krix mill-ħabs nibdew minn hawn mhux ħalli għall-aħħar. Jiddispjaċik għal dak li ġara u għal dak li sar u l-min weġġajt. Ara. L-art feeling li tista' tgħix fil-ħajja huwa illi għall-mument tieħu deċiżjoni ħażina u jista' ma jkollokx it-tort int kollu inti. Imma ġorru xorta. U nemmen nisib għanġorru sal-mut. Għalfejn għalix trabbejt familja tajba, kelli trabbija tajba ħafna, s-sena minna u ġenituri tijaj u l-familja kolla. U forsi deċizjoni ħażina li nħat, u l-bat pattej ta' kullħat jien ma kellu xikunek imma eġġara u ma nitħolx fil-sujġet. Weġġaw personi. Weġġaw mhux fiżikament, imma hija l-weġġa hija qiegħda hemm. U hija nibda billi bħalma ġeġġi ġa f'programmi oħrajn nitlob apoloġija u mafra lil dawn persuni, però ma jfissirx li għax battejt għalih xi darba se jitlaq minn moħħi. Jiena kull meta indur il fuq u ngħid dik it-talba kuljum. Tal-li b'nitlob għal daw l-personi. Il-ħajja tal-mek bil-mod illi maddux miegħek. Imminti tiddur magħha. U jiġi moment fil-ħajja li forsi minn trawmiet li tkun għaddejt minnhom meta tkun żgħir, iġaluk tirritalja billi tagħmel affarijiet biex minn għalik telep dik il-rabja u dik il-pride li forsi tkun qed titlef. U allura ma tindunax li qed tiżbarja. Imma taħseb li qed tagħmel tajjeb. U dak huwa l-ħażin. Però il-ħajja tal-mek u l-ħajja u iva kif qed tajjeb inti sa qabel tħalt jiena kont għamilt passi kbar fil-qasam mużikali, ħdimt ma' ħafna kantanti barranin u ġejt produġut minn tnejn mill-aħjar li għandna Malta nsemmin hawn il-Paul u Ġorġina. U għalmejt kollox. Ġiri, jena kont ġiġa wasal kuntratt ma' l-kola Music, Universal Music, u kont qed naħdem ma' kantanti barranin li għalmejt kollox għal deċiżjoni ħażina li għamilt. U għaw għan nibda billi ngħid illi qabel tara se ta' kusta illum il-ġurnata tal-lim nara s-sena tlaf. U dak huwa l-ewwel tal-ima li nħadd. Meta beda l-każ, kont qed taħseb li ħadispiċċa l-ħabs. Ara, minnhom idħol fija li xi hija trawma kbira u jien naf kemm xiex għaddejt. U hija kien hemm moment li anke tant ara semgħit xi ħaġa li qatt metta, dieħ ħanit xi ħaġa li qatt metta. Jef huwa biss il-flows. Meta realizzajt x'ġara u kont qiegħed ġewwa, jiena rrid inneħruh bidejja. Darbtejn. Illi għaliex inti tirrealizza li inti m'intix dik il-persuna. Inti l-persuna inti ġejt mgħallem u mrobbi differenti. U hemmhekk fejn tinduna li ara, l-ewwel ħaġa li tirċievi huma ħafna rejections. L-ewwel rejection hu li tħobb iktar lilek innifsek. Irtin rejection titlef lil dawk li jħobbuk. It-tielet l-ikbar waħda hija l-libertà għax inti titlef il-libertà mhux bħala l-persuna umana, imma l-azzjoni li tkun għamilt u tajb li l-fmu tajjeb din. Issa, ma jindu jina il-binot ħantu fi suġġetti jina tant kont ġejt ħażin
u bati rassenjajt rasi, u ruj, u qalbi, li l-ħażin ma tista' jiġi tajjeb. U allura hemm konsegwenza, anke jekk kemm il-biċċa żgħira ħadd tieħu minn ikbar, u ma tħorx fiha din, għax inkella nkun qiegħed niftaħ feriti għal xejn. U jiena mettejt il-każ, jiena lejt idejja u mettejt il-każ u ffirmajt ammissjoni. U hemmhekk imbagħad fejn mort lura u qed issa għall-ħażin l-għamilt. Żgħir kemm hu żgħir, jiena ħadd il-piece ta' kulħadd u mort u għamiltu. U għamiltu u però mbagħad jiġru ħafna affarijiet mal-ħajja meta kont hemm illi għalmuni ħafna iktar. Seb iktar niskuża ruħi, għalmuni forsi ħafna niftaħ għajnejja iktar hemm ġew milli hawn barra, għax hawn barra kont għaddej ħafna malajr iż-żmien u dak kollu kien għaddej. Semmejt kif effettwatek, ħanajdu hekk pruvajt neħħi ħajtek dartej. Però minn hemm ġew ġara xi ħaġa li inti għamilt it-tajjeb ukoll. Jien nifakar segwejtek ftit u kellna xi ftit kuntatt l-emmolaw kont xorta bqajt attiv u użajt talenti li għandek biex tiżviluppa iktar u jiżviluppa l-ħaddieħor ukoll. Grazzi għal dak ix-xogħol li konna nagħmlu barra. Hemm ġew hemm ftit illi persuna illi taf illi ħadmet ma' nies illi ħadmet veru, biex jiena qasha tal-laq qabel dal-gas jiena ma kolli aċċitazzjoni l-assa ma kelli jaħsibu wara, ġifieri. Allura uħdimt ħafna, dejjem ħdimt dejjem. Allura kelli ħafna kuntatti. U iva, grazzi għallum nsejjaħ Luis suħija l-kbir, Fader Franco, illi mal-ħin ħan nitkellmu iżjed kemm wett ta' xogħol u jiena kontem nissapportja. Qed issa billi noqgħod magħluq f'din il-kamra u ma nagħmel xejn, meta jiena il-dawn sħabi nista' jekk nofri dak li nista' u jiġi minħuq, nistgħu nagħmlu affarijiet diversi. Orridi nsemmi, għamilna ħafna u li għamilna dejjem għamilnieh biex nwasslu xi ħaġa lura. Ejja nibdew minn hawn u nsellem minn hawn l-ewwel qed itmexxija faċilità korrettiva li bħalis li dal-aħħar snin qed isir xogħol ħafna. Mind you Fred, illum qed ngħidlek Fred għax aħna. Mhux hekk, morru lura, Mind you Fred, il-faċilità korrettiva. Tajjeb, illum jekk erba' snin ilu kellek erba' care plans, illum għandek il-fuq minn 30 professjonista jaħdmu fuq dawn sħabna li qegħdin hemm. Issa jgħin nibdew minn hawn għalfejn idu sħabna. Il għaliex 99% tal-persuni li għandek fil-faċilità korrettiva one fine day se jiġu lura magħna fis-soċjetà. 99% minn 100 ġejn lura one day lura fis-soċjetà. U allura ix-xogħol qed irid jibda minn hemm. U fl-aħħar dawn l-aħħar snin iva. U jekk tinsemmi xi ħaġa hi illi meta jidħol individu hemm għandek l-ewwel 5 days ikun monitored mill-care jinħatar care plan, care jiġri persuna professjonali fuq kull individu. Da mhux tażel, din hija il-policy ir-regola. Jiġri da hekk irid isir, dan il-workbook inbidel ħafna. U wara dawk il-ħames tiegħi mbagħad jinbeda care plan fuq il-tailor made fuq il-persuna biex imbagħad iwassal sal-aħħar tas-sentenza, però mbagħad hemm skali li inti taħdem għalihom fil-behavior tiegħek u f'dak li tagħmel. Għaddejt minnu kollu. Imma Manuel, x'ġielek x'wassal l-ewwel pass hija hemm ġew u użajt dak li taf għax tellajtu avvenimenti barra mill-faċilità korrettiva u
għamiltu l-ġit minnom. Ġifiri, mux ċaħġa għal-gwadan personalitakom. Anzi, kont unfam seta fil-ħodu, ġiri tħalġ fil-sieta ta' bil-lejl, tintaqa fil-lura, tibda l-għolwet u torx titħol l-axar wieħed fil-sieta bil-lejl, mux minn barra ta' ċaħna daw kienu jisiru in-house, imma xol, li tisir b-mod professjonali. U għom minna għu nsellem il-ħames direttori li naħdimt maħħom u li kontu iġabilom u dejjem ta' l-opportunità li namlu. Namluħ bis-sens. Iva, ironikament, din ma nisbax ngħidha, il-mużika hija ħajti, u niftakar kont f'Diviżjon Tlieta u xi ħaġa bdilejlu kont għadna fil-bidu. U ironikament l-ewwel diska li jiena kelli nisma' fiċċa u Kate Frederick. Kate Lara tad-demm. Ma flash noqgħod fuq s-sodda nżil flight. Hija ma ironikament niftaħ dal-madu f'radju u għax fuq radio, għax hemmhekk m'għandekx ma kien hemmx l-aċċess ta' sidiċa, u kienet id-diska Hello God ta' Dolly Parton. U x'ħassejt hekk? Tara l-ħażin spolament, tara l-batija, tara. Tifhem at one go kemm intix inti dik il-persuna li għamil dak li għamilt. U allura kelli għażla illi jew nibqa' hemm nibki lili u nsir vittma għal dal-boħra ta' dik l-għażla, jew inkella, skużawni, jew inkella. Inqum minn hemm u nagħmel xi ħaġa u niftakar kienet il-ġimgħa ta' ora kienet il-ġimgħa tal-ġimgħa mqazza u kienet ġiet għalija nsellmela minn hawn tieni jom tiegħi, Sister Adel Baldacchino li għadha tmur għandha 87, jien għandni mmur ħdejha sal-lum u għadha tmur il-ħabs sal-lum. Fatti għajtulha mam. Ġiet qaltli u hija msiġġiewi u qaltli ela int għax issa hawnhekk jgħid u ej għan għamlu xaħar. U il-mek fejt għajtlu għal-darbom fader Franco. Eħe. U bat, wahda b'dal-ohra, bat dejna in-house, dejna tifti service inkanta għadxu u disa, u bat minnem dejna għabu fil-knisja, u bat dejna billi bdejna b'l-attivitajiet in-house l-ewel għal-resident, għal-inmates. U inti taf, anke se talla, minnaw nsellem il-kantanti, il-mużiċisti, l-atturi, il-nis li jaħdmu fil-qasam tat-teatru, l-palk, eċetera, li jiena dawn kont inċempilhom. One call away. U dejjem ġew senza interessi, mu ħan semmi l-ħadd għax nibża li nisimha. Ilha għaliex kollha ġew. Kollha, mhux darba, ħames dan anke xar darbiet. U bil-band, u hija nifhmu ftit. Il-feeling li konna nagħmluha dan, importanti din, Frederick. Mhux biex nibqa' għaddejjin jisna barra, imma waħda mill-affarijiet li għallimni fader Franco hi, illi ejja kull ċar, intuhom tiżel lil dawn sħabna, x'qed titlef minn hemm barra. U apparti li għal dik il-satejn, intu satejn kollox, u ħadd imur lura u għandna nerġgħu nibdew naħsbu xaġa oħra. Għal dawk is-satejn tkun dewwejt ftit minn ferita ta' nuqqas tas-solitudni, tal-imħabba, tal-libertà, ta' dawk sew għax kienu jiltaqgħu ftit kollha. U jieklu naqa' aħjar. Mirti nsemmi dejjem jiklu tajjeb taħ, li kellu tajjeb u issa kellha jrid. Qed tieħu dak li mċaħħad minn. Mċaħħad minnhom minn barra biex nispjegalhom ikel. Għal darba fix-xahar. U jidħlu jien niftakar ħadd. Lala. Min jaf kem ġew, inmates, sħabi, sħabna, illi ilom hemm, jgħidu li kallew, jgħidu li daqat ma saru għaw, imma inti bira bikkejtni, eċ, ġaltni nifhem, kemm kont żbaljat. Ġaltni nifhem, x'qed nitlef minn hemm barra mal-familja tiegħi. U x'irrajna dan il-kunċett li beda jaħdem, allura tagħna ħafna enerġija. U minn t-nejn t-lieta minn nies, spiċċajna jkollna grupp li jiġi jkun u jiġi nkunu flimkien skont il-behavior tal-persuna biex jassoċjaruhu f'dik il-party biex naħdmu għall-oħrajn.
U iva, mux tal-li għamilna attivitajiet għal-in-house, imma mbagħad jiena rrid insemmi, jiena fi żmien ġimgħa kbira kun għandu drama. Fil-fatt xtaqt insaqsik, meta emnu fikom u ħad toħorġu għall-ewwel darba barra. Ħassejt peace, tensjoni, responsabilità. Kbira. Għaxġa mux inti biss, responsabli għal-ħatti protokoll. Mela, ħanej li Fredrik. Però din hija xi ħaġa li tgħallimni li għallmitni l-faċilità. Mela, jekk qabel kont hawn barra u għax tristin kollox idur miegħi, u ma nidejx ngħidha, hemmhekk kif rajt li jemnu fija u f'dak li qed nagħmlu għax hekk kienet, fatti l-ewwel bdew jħallu lili u Father Franco joħduni f'attività ta' fundraising ma' xaħat tiegħu bil-Gwardjani b'kollu. Però mbagħad qed mela dak li qed nagħmel għalija nista' nwaslu għal ħadd ieħor għal differenza tal-bidla fil-persuna. U hemmhekk fejn bdejna nippruvaw nintroduċu dik is-sitwazzjoni. Imma mbagħad mhux talli għamilna l-attivitajiet biex għamilna fundraisings għal Rise u għaċċar. Imma jien niftakar tajjeb illi konna bdejna drama tal-ġimgħa kbira. U di drama tal-ġimgħa kbira, parti kon niktibha un ġib atturi minn barra jaħdmu magħna, dejjem għamilniha bris u jiema niftakar tajjeb ħafna l-ewwel waħda konna għamilniha u jiena kont Kate immens, jien dejjem kien ikolli l-parti prinċipali. Imma għamilniha bris il-vittmi. Għal-victim support. Għamilnija darbtejn għal-victim support. Mbagħad għamilnija Surrit il-Bniedem, għamilnija Rise, għamilnija l-Fundazzjoni Dlama d-Dawl. Imma dejjem il-fund li aħna ma kien ikollna xaqsmu xejn għax aħna għandna xaqsmu in-house, jiġri dawn kollox imexxu l-awtoritajiet, imma aħna għandna xaqsmu mal-produzzjoni u dik kienet tagħmilha ċara. Iva, però mbagħad irid nsemmu l-kumpaniji kollha li dejjem tawna l-aċċess li nkunu professjonali. Ma jridu nsemmu wkoll li għamilna ħafna iktar minn hekk għamilna l-ikbar Christmas aħna tagħna r-rekord li għamilnih ħansemmih mal-Kunsill Lokali ta' Raħal Ġdid, aħna tagħna r-rekord tal-ikbar Christmas lok fid-dinja li nbih mhux hekk biss, ħriġna barra għamilnih fil-Knisja ta' Raħal Ġdid għal 21 darba. Dak ġew il-periti jew il-notar, insomma, eċetera. Biċċaxu libsa. Għasirit niftakar. Marriċ niftakar. Marriċ niftakar. Però biħin dorna l-istituti kollha ta' tfal ammonzaj ta' inmates inqasmu minnu mbagħad. Opportunità oħra biex toħorġu. U nagħtu lura u naraw mi qed ibati aħna timbagħtu għalli għamilna. Għax u bad tidħol l-aspett tibatija, inkunu ċari. Però allura fil-minit morna fejn mi qed ibati vera. Li miskien mhix għażla tiegħu, għax hija għażlu. Għamilna minn ħażin. L-għażla tagħna kienet li nistgħu nagħmlu wiċċ. Issa ilu forse ħsibna li tajjeb dakinhar, però dak qed ibati ħafna għadorni hemmhekk, però mbagħad konna għamilna l-gabbana l-ewwel darba, u issa nitkellem iktar fuqha malaj, u nbih kollu għall-karità. Għall-karità. Kollu. Kollu. Manuel. Sħabna tajni jom ukoll. Mhux hekk. Semmejt ir-rajs, forsi mhux kulħadd minn qed isegwi u familjari mar-rajs. Ovvjament il-ħin huwa limitat, però baby tiegħi. Ir-rajs. Beda minn ximkien. Ara, erbdu minnaw. Daħatma għan Fader Franco ċali nsellem minnaw u għallu jen għamlu rajz. L-għalet nsellem lilom u ħafna uħrajn maħħom illi dawn għamlu zmin ġewwa jitilaw l-Olanda isegu da' program simili kif jaħdem l-ewwel. Tajjeb. U ma kienu niġu lura namlu ħafna diskussjoni, eċetera, u ovvjament, grazzi għall-autoritajiet, kien beda l-proċess biex tibda rajs. Mbagħad trid jinħoloq program għax kull pajjiż għandu l-liġijiet tiegħu, il-policies tiegħu, u jrid jinħoloq skont il-kultura tiegħu. Mbena bniet rajs. Biex nmur fil-qasir, rajs hija mhijiex l-escape waqt li inti tilħabs. Ankun ċar. Rajs hija il-post illi wara li tkun għaddejt minn dak kollu tajjeb. U nerġa' ngħid, nsellem l-uffiċjala speċjalment u l-kull ment. L-ewwel ara, inti trid taħdem, kulħadd jgħid, kulħadd ħaqgħu tieni ċans. L-ewwel ċans jingħata fil-ħabs jekk tridu int għax taħdem għalih għax hemm ġew hemm nies mhux jaħdmu hija missjoni li taħdem hemm ġew. U jiena nsellmilhom għax ħdimt magħhom ma jien naf kemm ibatu. It-tieni ċansu illi tittibdih inti
u rajzi tiegħek. U rajz hemm għandek l-ewwel ġimgħat li tinqata' mid-dinja kompletament, m'għandek kuntatt ma' ħadd. Mek fejn jinbena tailor-made program mill-ġdid issa fl-integrazzjoni tiegħek lura fis-soċjetà. Wara li għaddu dawk il-ġimgħat tibda l-konnessjonijiet mal-familja u jibda x-xogħol mal-familja, eċetera. In between tibda jaħdem xogħol ukoll mal-komunità, xogħol lura lejn il-komunità. Minn hemmhekk nibdew jaħdmu wkoll mal-familji, imma mbagħad hemm il-professjonisti li ma imprezzabbli dawn in-nies. Imprezzabbli. Hemmhekk fejn tinduna l-weaknesses tiegħek fejn huma u jekk trid dak il-fine tuning. L-aħħar sena qabel il-perol. Issa ħaġa oħra wkoll biex nisru ir-rajz imbagħad wara jibdew jaħdmu wkoll min jasal ix-xogħol. Jiġifieri li jsibu l xogħol, jaħdmu mal-familji jew eċetera biex ikollu fejn joqgħod, u iva kull min jispiċċa mir-rajz l-ewwel net hemm l-afteker. Ir-rajz mhijiex rajz sal-ġurnata li tispiċċa s-sentenza, imma rajz hija bl-aftercare wara wkoll, u min juhu l-perol huwa speċi obbligu illi ibqa' jmur. Ejja ngħidu hekk. Plus illi kull min joħroġ mir-rajz għandu fejn joqgħod. Jiġifieri rajz ma taħli ħadd joħroġ mid-dar tagħha jekk hemm dik il-problema, plus b'job permanenti, jiġifieri job fiss lest li diġà jkun diġà ilu xhur jaħdem u wejnuh jibda kif tikkontrolla l-flus, kif tfaddal il-flus, kif tħallas il-kerat u l-kontijiet, eċetera. Għax hemm miskien qatt ma kellu dar. Jiġifieri aħna qed ngħidu prattikalment fl-aħħar xur, hemm il-fiduċja. Wasalt għall-perol. Il-fiduċja ġib taħdem għalija inti. Toħroġ tuq filgħodu hemm. Iva. Tmur għax-xogħol. Iva. U bobbligu u responsabilità trid tmur lura. Mela, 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 però mbagħad hemm inti taf sal-saw, mbagħad ikollok anke ġurnata li tmur id-dar. Ma dawk huma achievements li inti takkwista. Palma tieħu l-paga fl-aħħar tax-xahar, inti qed tieħu reward lura li inti ismani. Kont qiegħed hemm u dak li vera tkellimna fl-ewwel ġurnata meta dħalt hawn li se tagħmel, inti qed tagħmel. Tajjeb, kulħadd imħaq oħlasu. Mhux hekk? Meta waqtet il-ġurnata li toħroġ fis-soċjetà? X'kienet? 13-il sena fihom. Ara, l-ewwel net 13 jien dik il-ġurnata ma nsiha qatt għalfejn, jien aħriġt fit-12 ta' Mejju, ta' tliet snin ilu, u l-ewwel tiegħek ġurnata to say goodbye għalfejn, jien xi ħdimt ma' kull dipartiment. U allura biex tagħmel dawk l-attività tal-massa hekk, kien ikollok bżonn il-kull dipartiment. U allura kelli ġurnata illi jisseksetem ikra, ekka sejtni. Pero mbagħad l-aħħar ftit qattaw ma' sabiq, qattaw ma' dawk illi kienu hemm għalik, anke l-uffiċjali ovvjament. Imma tkollu kien forward li tara l-familja lura u tibda tara x-xemx għal ngħidlek Frederick. L-waħda miżbaħ affarijiet li titgħallem fil-ħajja li hija min ħajsmani għaf jitqa' li tibda titgħallem tapprezza tara x-xemx tiela u x-xemx niesla li dawn għal snin jien ma rajthomx. Ħadd ma jarhom. U għaw barra qasna tu kasu. U kemmu kbir alla. Imma msomma. Ekk huwa. Qed nolbu lejt mim, però ħajtek fil-mużika, fl-ispettaklu, diġà qed rajna r-ritorn tiegħek, però hija ibsa li tiġi aċċettat lura fix-xena tal-mużika. Jew fix-xena tal-ispettaklu. Ejja nkun onest. Hija ibsa dejjem. U jien ma nagħti tort il ħadd. Jiġifieri kulħadd għandu l-obbligu li jgħix kif irid. Imma dak l-obbligu huwa tiegħu, mhuwiex tiegħi. L-importanti li dak li nagħmel nagħmel, illum m'ankax mużika nagħmel nagħżel, jekk ma wasalx messaġġ biha, ma nagħmilix. Fatti llum sirit nikteb l-aħħar tiskalli li ħriġt, ktieb ta' jien u mużika tissumma skola bela. U jiġifieri hemm ara Frederick, jiena nemmen illi l-bibim bib maluq ma sibt imkien biex inkun onest. Però imbex qin sibtom ma sibtomx miftuħin. U allura hemm min jiddubita. Iva, u ma tiex tort. Però jiena kemm kan Muni xejn ġej mill-linja tan-negozju u għaggazzet għall-ingrazzjalhom immissieri għal Muni
kif fil-wast għandi naħdem u għadni naħdem sallu f'negozju. U allura inbirek dak il-moment, illi ma sirx talbek, għax meta tiftaħ il-bib tal-ħanut u tkun għandek fl-estejtu, tibda tħares il-bib jekk ġejjin klijenti. U allura jiena noħodha ngħid. Illi dal-persuna qiegħed fil-bib jistennieni bib imbexxa. Issa ħara se nagħmel. U iż-żmien se juri d-differenza u l-abilitajiet tiegħek fejn huma. U allura ikun hemm momenti ta' xi jinbidu sensittiv ħafna u ġieli nieħu għalija, ħankun onest. Imma għalgrazzja t'Alla li toħroġ diska bħal din u tispiċċa f'postijiet fejn qiegħda llum diġà bħala kanzunetta u bħala diska u tara n-nies iħobbuh u dawk l-eluf jiena meravigliat noħorġu lil tal-aħħar diska u fil-ferba' tim kelli l fuq minn 47,000 views. Noħroġ il-video u fi żmien jumejn diġà biżna kważi l-axar. Jiġifieri n-nies qed tissapportjani anka fir-radios u anka fil-ġifieri misset ċar sukwa ġifieri ejja nkun ċar. Ma tistax tippretendi li jiġib nazzibla sħab f'ġurnata waħda. Għax inkella tkun qed tgħid fantażija. Qed terġa' tibni kollox, però forsi taf minn fejn għandek tgħaddi. Mhux tħaqna daħka x'hemm bejt li qed l-eksterna fred taqta' ċemm bejt. Qabel kon nibqa' dej. Illu qasbil mobile ma nibqa' dej, ngħidlek naqla xi tiket. Għax tibda tapprezza l-liġi qiegħda hemm għal kulħadd. Krishna żewġ kanzunetti wasalna biex nagħlqu. Krishna żewġ kanzunetti hemm iktar pjanati. Iva, hemm bħalissa qed nagħmlu fuq kanzunetta bil-Malti, Sabiħ Ammens, però ġejja oħra qed naħdem ma' kompożitur bravu ieħor, ġejja disk oħra sabiħa, b'stil differenti, għal xi naħobb nbiddel naqra, qed nċalqu naqra issa, morru naqra ma' xorta dak il-beli tip hemm. Iva, jiena kien qed ngħid lejlu grazzi lilek. U grazzi l-RTK li tajtuni din l-opportunità. Jien ma tantx imur f'programmi bħal dawn. Jiġifieri għalfejn ira ġissa pattejt għal dak li għamilt, però l-weġa għadha hemm muxtaq li noħroġ. U grazzi għalik u għat-tim kollu tiegħek wassalni dal-messaġġ. Hija bħala mużika, però ħares il-qudiem, għandi naqa mhux ħafna ta'. Imma jiena ħobb inkun naqra innovattiv u ma nidejx nieħu r-risku f'xejn. Basta Illum tal-lemt, ma nħuġ għara u naqla bija Fredrik. Jiena l-lum tal-lemt, deċizjoni mux noħodha xintajti li tiftakar qabel, ujwi, u namluwa. Illum għandek tini jumejn. Ħanaħseb dwara, jekk naħseb li tajba, nerġgħu nitkellmu. Jekk le, sa' ngħidlek li le, mhux għandik le. Però jekk iva se nerġa' ngħidlek iva, poġġu bil-qiegħda u naraw x'nistgħu nagħmlu aħjar. U hekk sa ħallik fuq il-mużika, illa għaliex hemm pjan, hemm ingrazzja wkoll li għadni għaddejt id-diskarġa taħt Universal Music ukoll, jiġifieri irid insellem dak kollu u grat. Jiena inħobhom it-tatus, u għadhom it-tatus hemm għamilt li jiena grateful. Grat ħafna lejn il-poplu, grat ħafna lejn Alla l-imbierek, u grat ħafna il-familja u lejn dawk kollha li iħobbuni, però anke lejn dawk illi forsi ma jħobbunix jew ma jrunix imħabba mhux għax ma jridux. Ma forsi b'dak li jien għamilt jew weġġajthom jew fakkarthom f'mumenti li għamlilhom xi ħadd u allura mhux faċli u allura onestament ħares lejkom ngħidulkom affruli, però nagħmel l-anmol tiegħi biex dan ikun biss il-passat. Inawguralek u grazzi tal-li ġejt taqsam magħna l-esperjenzi tiegħek, l-istorja tiegħek. Grazie.